Aktar minn 38,000 euro ġew mogħtija f'għotjiet lil seba' entitajiet differenti. Dan sabiex is-settur tas-Salvataġġ ikompli jissaħħaħ permezz ta' kollaborazzjonijiet ma' dawn l-għaqdiet volontarji li jaħdmu f'dan is-settur. Fis-snin ta' qabel entità waħda kienet tieħu dan it-tip ta' għajnuna iżda llum din l-għajnuna qed tinfirex iktar. Rappreżentant minn għaqda Tas-Salvataġġ Grech għal kif din l-għotja ħad tkun qed tgħin ħafna lill-organizzazzjoni l msieħeb fija. Di l-għajnuna li ta' kull sena sar jagħti d-dipartiment lill-organizzazzjoni tgħinna biex aħna nkopru parti mill-ispejjes tagħna biex immantnu l-equipment tagħna u nkunu nistgħu nagħtu dan is-servizz li nipprovdu. Min-naħa tiegħu id-direttur tal-Protezzjoni Ċivili Bsajra rrikonoxxa l-ħidma li jagħmlu dawn l-għaqdiet volontarji li jgħinu lill-Protezzjoni Ċivili b'bosta modi. Din l-ħidma hija importanti ħafna għaliex huma jgħinuna f'diversi modi, jgħinuna fit-taħriġ u jgħinuna wkoll mill-att operattiv. Għalhekk huwa tajjeb illi nkomplu naħdmu flimkien ħalli nsalvaw u nipproteġu l-poplu Malti. Il-Ministru għall-Intern stqarr li okkażjoni sabiħa li jiltaqa' ma' dawn l-għaqdiet volontarji li jagħtu semhom biex isalvaw lin-nies. Iżda wkoll huwa essenzjali li ningħaqdu fi sħab ma' dawn l-organizzazzjonijiet sabiex anke huma jassistu fis-salvataġġ u l-għajnuna. Għaldaqstant rajna li anke nagħtu xi fondi lil dawn l-organizzazzjonijiet sabiex ikomplu jinvestu fihom infushom u sabiex nibqgħu nagħtu servizz tajjeb ħafna lill-poplu Malti Wawġi.